Imqabbel ma' 5 snin ilu żdied b'10 darbiet l-investiment kapitali fil-korp tal-Pulizija. Spjega dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà f'intervista mat Times of Malta li matula saħaq li għalkemm fadal xogħol xi jsir f'dak li huwa investiment fl-assess u t-tamir għaddaqs dawn l-aħħar snin ma sar investiment. Fl-2017 kellek €9,000,000. Għal din is-sena il-Korp tal-Pulizija għandu 5 miljun. Biex tinvesti f'dawn l-affarijiet. Capital vote, il-capital vote fejn tonfqu. Jeb tonfqu f'assess, tonfqu fl-assets tiegħek. Jeb u allura hija ċara li minn 9 miljun tlajna għal 5 miljuni. Il-Kummissarju Gaffà spjega li dan huwa frott ta' diskussjonijiet mal-amministrazzjoni tal-pajjiż bilan li s-sigurtà tan-nies u l-korp tal-Pulizija jibqgħu jingħataw l-importanza meħtieġa. Fl-assess kienu investiti miljuni ta' euro fil-waqt li f'oħrajn fl-ambjent għad irid jitjieb qed jitħejjew il-pjanijiet biex isir ix-xogħol. Daqstant ieħor sar investiment fil-vetturi li huwa wkoll parti essenzjali mill-ambjent li fih jaħdem il-Pulizija. Illum għandek vetturi li huma tailor-made għalina, bi-specifications għalina tipprovdu sigurtà għall-uffiċjali tagħna. Illum m'għandniex niskonnettjawlhom l-air conditions lill-Pulizija tagħna, anzi li jkollok air conditioning system tkun waħda mill-specifications fit-tender document li noħorġu. Jeb, l-istess, jiġifieri id-distretti inti għamilt referenza għall-assess. Jien saqsihom il-Pulizija tagħna fil-passat kien ikollok vettura li kienet l-ewwel tintuża mill-mobile squad, il-bambin jaf kemm tkun għamlet mili, u mbagħad ngħaddu għall-distrett. Illum il-ġurnata il-vetturi tad-distrett huma vetturi ġodda li nxtraw speċifikament għall-użu tagħhom u fil-jiem li ġejjin hekk alla jrid inkomplu nżidu ma' dik il-flotta. Qed iħalli ġitu wkoll l-investiment li sar fil-body cams tal-Pulizija li wassal biex fil-waqt li l-Pulizija żietu fix-xogħol tagħhom naqsu b'mod drastiku l-każi fejn il-Pulizija sfaw fil-mira ta' xi attakki. Ma dan se jsir investiment ta' €2 miljun f'uniformijiet ġodda u aktar siguri bilan li jkomplu jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-Pulizija kollha. Bħalissa hemm sejħa miftuħa l dawk il-persuni li jixtiequ jissieħbu fil-Korp tal-Pulizija wieħed jista' jsib it-tarif mill-midja soċjali tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta.